Fis-sitt xhur li ġejjin se jkun qed isir studju li jagħti stampa ċara dwar l-industrija tal-bini f'pajjiżna. Dan wara li kien iffirmat ftehim f'Kastilja bejn l-Assoċjazzjoni Maltija għall-Iżviluppaturi u l-KPMG bl-appoġġ tal-banek HSBC, BOV u APS. Fil-preżenza tal-Prim Ministru Joseph Muscat, il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Sandro Ketkuti qal li l-ħtieġa tal-istudju kienet ilha tinħass u dan fl-isfond li fl-aħħar snin l-industrija tal-bini kibret. Ketkuti stqarr li lan tal-istudju xjentifiku u li eventwalment naslu għall-industrija iżjed professjonali. Għaw boom fil-industrija tal-bini u ma rridux illi tinħoloq xi bużżieqa li l-qoddim tista' tinfaqa' u tweġġa' lil kulħadd. Allura b'dan l-istudju se nkunu iktar responsabbli, se nkunu qegħdin iktar narfu s-sostenibilità ta' kif wieħed għandu jieħu ċertu approach ħalli kemm jista' jkun il-policies li jkunu qegħdin jinħmew minn żmien għal żmien ikunu sostenibbli. David Paċ mill-KPMG spjega kif l-istudju se jħares lejn żewġ aspetti, l-impatt tal-industrija fuq l-ekonomija u t-tip ta' investiment li l-industrija qed tattira. L-aspett tal-impatt ekonomiku fejn ħanaraw mhux biss dak li huwa forsi direttament affettwat mill-industrija tal-kostruzzjoni, imma ħanaraw anki l-multiplier effect, ħanaraw aspetti vari li kollha jirrelataw huma missjuqin ukoll minn din l-industrija. Mbagħad ħanħarsu wkoll lejn is-suq tal-bini, hemmhekk ħanħarsu lejn aspetti pereżempju tal-affordability index. U nħarsu wkoll lejn ċertu aspetti ta' għaliex hemm ċertu żviluppi fid-domanda għal ċerti tipi ta' bini. Il-Prim Ministru Joseph Muscat faħħar l-inizjattiva li fl-istess waqt setajn lil banek jaraw l-istampa kollha meta jiġu biex jagħtu self f'dan is-settur. Joseph Muscat innota li l-istudju se jkun ta' referenza importanti għal dawk li jieħdu deċiżjonijiet f'dan il-qasam. Tkellem kif id-domanda għax-xogħol f'dan il-qasam qed tiżdied u għalhekk li qed jittieħdu bosta inizjattivi fosthom l-introduzzjoni ta' snajja fl-iskejjel li se tiddaħħal sistema b'mod li migranti ma jkunux sfruttati u sistema ta' skill cards li tirrikonoxxi aħjar dawk li talmu snajja. Dan fl-istess waqt li s-saħħa u s-sigurtà f'dan il-qasam tibqa' priorità.